Hawnhekk Xi drone dan. il-barrakka tisfel-iva, il-direttur tagħna Live. Jason Karwana jkun qed itajjar it-tajra u għandu dal-passatemp partikolari li ħanejdlek l-iktar ħaġa li ħobb jagħmel u jagħmilha tajjeb ħafna ukoll. Jidher hemmhekk illi weħel ma weħiltlu Il-kamera biex tagħmel. It-tajra, xu bit-tajra, jiġbed it-tajra jew inti tajra tgħidilha? Li għax naħattana Il-kajt. Kajt tgħidula. Ma nux tgħidula. Naħattana ma Tajra, ma safajna fin. Tarja mbatta li kien. Ħawaġobni iktar. Jew manuċċa jew tajra dawk iktar. Tajra dawk. Nisma'. Però jien nisma' ħafna affarijiet fuq isma' issa ġej is-sajf mela qabad il-ħobs ħares leħ. Issa ġej is-sajf u nagħmillek jien ġurnata jekk jista' jkun nixrob biss ilma u mbagħad nikol ikla waħda. Tismagħhom daw ċertu estremizmi illi kif jaf kulħadd jiena idejquni mhux biss fir-reliġjoni jew fil-politika, ma l-estremità meta jbal ħadd xejn. Imma ħafna jibqgħu jagħmluh. Ekku, u l-estremizmu jibda mill-fatt li normalment tħossok bi pressjoni kbira li baqa' ftit żmien. U nifhem, mela hija nitilqu minn punt kruċjali illi jisma' jekk jiena rrid riżultat għax-xhur li ġejjin, irrid naħsiblu minn xhur qabel, mhux naħsiblu minn ġranet qabel, ejja nibdew minn hemmhekk. Però issa tgħid li jisma' aħna nitkellmu fuq il-preżent irridu, 3 xhur qisu b'mod uffiċjali qabel ma jibda s-sajf. Allura minn issa il-qudiem x'se nagħmlu? U jkun hemm min l-ewwel ma jiġih f'moħħu rajdak ir-riklam ta' dik il-pirmla, ta' dak it-trapp, ħanippruvaħ għax fuq quddiem għandu raġel u mara b'ġisem ma tpinġihomx u jgħidlek lose 20 kilos in 12 days mela dak li għandi bżonn għax għamilt il-kalkoli tiegħi 20 kilos inqas inkun kif nixtieqni. Tajjeb. U fil-verità meta inti tara dawn l-affarijiet illi anka, u importanti ngħidha, anka jekk il-prodott jaħdem f'dak iż-żmien illi qallek jista' jkun hemm ċans kbir illi fil-proċess u daw fajt li ġraw lil diversi nies tistordi, tispiċċa l-isptar. Għar minn hekk once li għadda dak il-perjodu, pereżempju ta' jien naf 20 ġurnata, inti tispiċċa tella ħafna iktar milli kellek qabel ma bdejt dan il-prodott partikolari, plus li ġismek jista' jkun li anke tagħmel ħsara irreversibbli. Fil-ma sens. Iġifieri, għandna dak li jgħidulu aħna, jiena u inti nsemmu ħafna ġan, il-metabolizmu. Issa, ġisimna tantu bravu, illi meta anke qabdek rieħ, tobba jgħidulek li dak l-istess rieħ eżatt f'ħajtek qatt mhu se jerġa' jaqbdek. Għax inti ġismek rabba ċertu mekkaniżmi, ċertu ġlieda kontra dak ir-rieħ partikolari. Issa, jekk li ġismek inti ħataddih minn kedda bħal dik, u ngħidu aħna titlef daw il-famużi 20 kilo li qed issemmi, jekk inti mbagħad erġajt ellajthom kif ħajjiġri normalment, meta tiġi biex terġa' tirrepeti l-istess proċess, tajt oj, reġgħu telgħu daw, ħanerġa' nagħmel jew nieħu dik il-pillola jew dik it-trapp, tajjeb. Li ħadd induna huwa li r-riżultat ħajkun aktarx kompletament differenti. Qed l-istess ħaġa bl-eżatt. Kif jista' jkun jien darba mhux jaħdem? Armi, tort tal-prodott. U dejjem aħna il-kings tal-inwaħlu f'xi ħaġa. Issa jista' jkun ma jkunx trapp, jista' jkun ma jkunx pirmla, tajt jiena ħej mhux semmiż dak l-imbarazz, ħanieħu kollox naturali. Li ħanagħmel? Ħanieħu pereżempju frotta kull klezzijat. Tuffiħa, ftit frawli, banana, larinġa, illi għafolja u affarijiet naturali huwa too little. Ftit wisq. Mela inti again, fil-bidu ħatara progress kbir, ħatejt il-lanġ li fuq il-misin kemm jien nieżla, vera qed nistordi, vera forsi anke bdejt nitlef ix-xar, vera qed naħtaf il-kulħadd, vera mhux norqod sew, vera għandi bdiet nibla kull ma nara qudiemi, imma nieżla u dak jippurtani. Da qed nitkellem kif jirraġunaw diversi nies ta'. Però x'se jiġri ġan? Illi l-ewwel ġimgħa tlif ċeba pis, it-tieni ġimgħa naqra inqas, it-tielet ġimgħa naqra inqas, iċ-ċans kbir huwa illi wasalt punt illi ġismek jgħidlek stop. Ma jiflaħx iktar. Ma jistax ikun li nibqa' nitlef iktar. Għax jiena qed nitkellem ta' parsina l-ġisem issa, jiena xogħli li nżommok ħaj. Mela jekk inti ħad toqgħod tarmi x-xaħa mad-doċċ, jien jekk tiġi marda, biex ħan iddefendi ruħi. Jiena jekk ħanibqa' nħossni iktar fraġli, ħammut. Allura ġismek jagħmel stop. U minkejja dak tikol dawk l-4 frottiet f'ġurnata sħiħa, tajjeb inti kol xejn iktar, inti m'intix ħadd tagħmel iktar progress. U mbagħad hemm min jgħidlek, all right, mela ħansolvilek jien sur grasso flok 4 frottiet ħan ikol 3. All right, terġgħu tajt, ġu ħankompli naqqas.
u ħanqodu sejrinek. Illi strictly speaking, hekk ħajkollok tagħmel. Illi jekk inti kont qed tiekol 4 frottiet, issa ħajkollok tnaqqas waħda. Hija tajba ma? Le. Dik hija sistema. Mela mill-bidunet li rridu nagħmlu li naraw li qed niklu biżejjed u mhux iżejjed. Il-good news hija diġan. Illi jekk jiena ħanikol ċertu ikel li mhuwiex ftit. Alright, ġifieri qed nitkellmu fuq ammonti ta' laħam abjad, xi ftit ħut, xi ftit laħam aħmar, lews, ġews, patata, frott. Ammonti li huma sostanzjali għax inti tkun qed tagħmel l-exercise. Li bis-saħħa tal-exercise qed tifforma u apparti minn hekk qed naqqas mix-xaħam, Sewwa. inti dak l-ikel għandek bżonnu. Mhux tista' tieħdu biss, isma' tista' tieħdu ta' biex għax tlaqgħet titrenja mhux ħadd titqawwa, mhux ġast tista' tieħdu għax taffordjah. Imma għax għandek bżonnu. Għax ġismek irid. Irid u għandu bżonnu biex inti tifforma u tieħu ir-ruħ. Però qed jiġuni f'moħħi. Mela le. Nies oħrajn, Matteus. Dawk illi forsi kif semgħu tgħid titlef 20 kilo jgħidlek mank. U hemm min forsi diġà beda jonqos, imma qed jagħmel kalkoli tiegħu qed jgħid isma' jiena sas-sajf mhux se jirnexxieli niġi kemm nixtieq. U jgħidlek mela ħanieħu miżura li jew ma nikolx, jew inkella mmur għal alternattivi oħrajn li jissemmew ħafna tad-dieta u jieħdu lilhom. Għandek min imma mhuwiex kapaċi jneħħi iċ-ċikkolatini li ħanuża l-kelma inaqqar fuqhom jew kif nużaw l-iktar nisnekkjaw bihom. U għandek min ukoll li jgħidlek jiena dawk it-tnej birra wara x-xogħol. Dak ankun irridhom. Allura dawk wara stress ix-xogħol ikolli l-ġen tad-dar. Dak il-ħin naqta dak il-ħin tiegħi ma nix Prosit. U daw in-nies in-nota tnejn li huma ma jagħmlux eżerċizzju. Kważi kważi ħanabbuża. Issa ma jkorreġini u sawwaqni kważi. Le mhux imma daw in-nies għas għandhom bżonn jagħmlu eżerċizzju. Ġifieri dawn l-aspirazzjoni tagħhom li għandhom huwa li jaraw il-familja kontenta li jmorru għax-xogħol la jridu jqogħdu jidhru. U jekk jixtrux flok larġ. Jew Excel mhux se tagħmilhom differenza ħajjithom. Issa. Però jafu li jixtiequ ikawdu l-ħajja u jħobbu l-familja. Okej, mela, issa, kont se naqbadlek mal-aħħar punt għax sibtek ħadd tgħidli jixtiequ li jinbidlu. Għax dik hija l-qofol. Kif ġie tkellimna mejlux ġan, aħna mhux qegħdin biex nappella għal min hu kuntent kif inhu, għal min qed jeqret jew ma jeqritx, imma jħoss illi għandu bżonn li jinbidel. Għax dan anke jekk inti tpejjeb u ma tixtieqx li tinbidel. Laqqas jekk tmurant ma nafx min, ma tistax tinbidel. Jiena qed iġuni f'moħħi anke daw li jagħmlu l-ipnożi. Illi jgħidlek jekk jien ma tix tinbidel jien ma nistax ngħinek tinbidel. Issa qed nitkellmu fuq estremità ta' ipnożi, mhux li titkellem ma' psychologisti. Jekk ma tridx, mhux ħajinbidel. Mela punto di partenza hija jiena rrid ninbidel iva jew le. Għax jekk le minn issa l-qoddim ara dal-istot tista' sot widnejk jew taqliblu. Ma ħafna nies jgħidulek iva rrid, imma ma rridx imbagħti jekk jiena nista' nieħu 3 pilloli u niġi sura. Bravo. Ma xi ħanqod immur il-ġim kuljum. Tajjeb tassew ġan. Mistoqsija mill-aqwa, mela ara. Issa mbagħad l-istorja ħadkun aktar komplessa. Dawk l-affarijiet illi huma qawwijin ħafna fuq ġismek, illi bħala pilloli jew bħala drogi jagħmlulek bidla fi ftit żmien huma illegali. Mela inti anke jekk takkwisthom anke f'pajjiżna hemm riskju kbir li ħajamlulek ħsara tremenda. Ħanibdew minn hemm. Ħankun onest, jien kif nitkellem dejjem ma naqgħodx indur mal-lewża. In-nies jekk jiġu jaqgħu jqumu. Jekk qed jaraw l-riżultati, ġifieri vera legali nista' nidħol issa stess u nordnalek online. Ekku, bravo. Mela, u dik inti jekk qed tinbidel qed tara l-qoxxa ta' barra. Li ma tafx peress li huwa legali, xfih dak l-affarijiet li qed tieħu. Xfiha dik il-primla. Xfih anka ħanaslu f'estremità dik l-injection li qed tagħmel. Peress li hija legali fejn taf xtefawlek jew x'għamlulek. Mela dak huwa l-appell tiegħi għal min sissa qed iħares biss lejn qoxra ta' barra. Imma hija ngħidu illi inti xtrajt prodott legali. Forsi minn xi ħanut, jew forsi xi ħabib tiegħek ġabulek u taf li huwa legali. Ġan, l-ebda prodott u ħankun kategoriku hawnhekk, waħdu mhux se jagħmel il-mirakli. Jista' jkun iċ-ċirasa fuq il-kejk, forsi prodott li fih ċertu kafeina, forsi prodott li ħajjejnek biex inti l-workouts tiegħek tagħmilhom b'aktar intensità, forsi prodott li ħajjejnek biex inti tnaqqas meqtuħ tal-aħam
allura l-għada inti ħatmur iktar frisk. Dak iva, bħala ċirasa fuq il-kejk. Ma tistax tgħid jiena wara x-xogħol ħantefa' bil-qiegħda, ħaniħudi u nara x-xaħam idub, nara ħnieżel għal-bżonn tajjeb mhuwiex ħajaħdem hekk. Imma jekk ikun prodott ġenwin, nerġa' ngħid jekk ikun prodott ġenwin, iwa jista' jkun iċ-ċirasa fuq il-kejk. Però l-kejk x'inhu? Il-kejk huwa x'ħan nagħmel bħala drawwa. Inti semmejt vizzijiet ġan li għandhom ħafna nies. Għandi vizzju li nasal id-dar, niftaħ il-friġġ u niekol. Dak il-vizzju ma jistax jinqata. Jekk number 1 ma tajtx jiena xbajt u rrid naqtaw dan il-vizzju. U number 2 li tibdel dak il-vizzju bidrawwa. Ma nistax ngħid mhux se nagħmlu, ħanoqgħod nissapporti, ħanoqgħod inħares il-friġġ. Jiena minn fejn se nġib dak l-istess feelings illum inġib mill-ikel, jew mis-sigaretti, jew mix-xorb. L-exercise ħajatik dak iċ-ċertu kimika minn moħħok jgħidulu endorphins, serotonin u kimika oħra li ħaġġelek tħossok vera tajjeb. F'liema sens, ħatnaqqas l-istress, ħatnaqqas mill-ġuħ u anka ħatħossok aktar kalm. 3 affarijiet illi jiġu mill-ikel, mix-xorb, mis-sigaretti u l-vizzjijiet illi jdejquna. L-għażla hija dejjem tagħna, jiena x'se nagħmel? Ħammur għal daw illi nifhem għalfejn noħodhom dan, nifhem ħafna lil nies, joħodhom bħala terapija. Jew ħammur fit-terapija tal-exercise. Grazzi ħafna Matteus Grasso, jena ma nix baqat nisimaw, ovvjament dik it-temiża kienet intenzjonata lil floor manager tagħna li rappreżenta lil ħafna u ħafna nies hemmhekk id-dar, biss il-floor manager tagħna ddeċida li jagħmel id-differenza fil-ħajja tiegħu. Int stalik illi tibda millum qabel għada. Ħammorru għal waqfa ta' telebeħ la niġu lura għandna ħatħlif lilu kollu kemm hu il-Paul Ġordemajna.